It-tkabbir ekonomiku qed isostni r-ruħ soċjali Maltija. Gvern li telaq billi jinċentiva x-xogħol u l-investiment, issa qed iħares biex iqassam il-ġid b'mod xieraq u jkompli jagħti wens lill-familji Maltin u Għawċin b'diversi miżuri. Dawn il-punti kollha saru diskors soċjali għall-aħħar il-ħadd filgħodu meta l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza attività politika f'Birkirkara. Fost oħrajn il-Prim Ministru Muscat innota d-differenza li jagħmel dan il-gvern fil-pensjonijiet tal-Maltin u l-Għawċin. Fakkar kif taħt gvernijiet nazzjonalista kien intqal li ċ-ċekkijiet tal-pensjonijiet mhux se jkomplu joħorġu. Is-soluzzjoni ta' gvern nazzjonalista għal din kienet li jolli l-età tal-pensjoni jew li jżid il-bolla. Aħna minflok permezz ta' tkabbir ekonomiku qed jirnexxielna illi insibu mod ta' kif il-pensjonanti tagħna mhux biss nassigurawhom miċ-ċekk tal-pensjoni, imma l-ewwel darba f'25 sena il-pensjonijiet żidnihom għal 4 snin wara xulxin bitti għajx. Imma għaliex irnexxielna nagħmlu hekk? Irnexxielna nagħmlu hekk għaliex ġibna x-xogħol. Fost miżuri oħra li għenu partikolarment lil dawk bitħul baxx kien hemm il-benefiċċju ta' waqt l-impjieg. Dawn il-persuni llum il-ġurnata saru parti integrali mis-soċjetà tagħna li jaħdmu u jagħtu lura lill-ekonomija. Aħna morna f'triq oħra. Aħna morna fit-triq illi ngħidu l dak li jkun jekk issib job u inti qiegħed fuq ir-relief, mhux ħanaqtawlek ir-relief. Imma dak ir-relief jonqos fuq medda ta' 3 snin mill-ġdid. Eluf ta' persuni illi qabel kienu dipendenti fuq it-taxxi tagħkom, fuq it-taxxi tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin li qabel kontu tħallsu t-taxxi biex dawn il-persuni jieħdu relief, illum il-ġurnata dawn il-persuni tajnihom id-dinjità u dawn il-persuni inaqdu mat-taxpayers Maltin u Għawċin. U r-ruħ soċjali ta' Gvern Laburista ma waqfitx hemm. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif dan il-Gvern irdoppja s-sussidju tal-kirjiet f'żewġ budgets konsekuttivi. Sal-lum 1800 familja qed jibbenefikaw minn dan is-sussidju. U għalhekk hemm jingburi li dil-ġimgħa u rejna ir-ruħ soċjali ta' dan il-Gvern meta essenzjalment ħabbarna illi irdoppjajna mill-ġdid is-sussidju tal-kirjiet. Mhux biss irdoppjajna, imma wessajna, dawwarna sistema illi kienet qed tħalli ċertu impatt, imma l-impatt tagħha kien limitatu. U dan kollu kien possibbli għaliex l-ekonomija Maltija kibret u se tkompli tikber. U għaliex il-Gvern qed ikompli jiżviluppa inizjattivi anki żgħar li se jagħmlu differenza. Fosthom sħubija ġdida mal-Knisja u l-Patrijiet Franġiskani fejn studenti Għawċin u dawk li jiġu għall-kura se jkunu jistgħu jiġu ospitati hawn Malta ma' qrabathom. Ruħ soċjali illi nistgħu nerġa' ngħid nuruha bil-fatti għax hemm it-tkabbir ekonomiku din il-ġimgħa bdejna nqasmu 8 miljuni oħra lill-anzjani tagħna, anzjani tal-fuq minn 75 sena illi qegħdin nagħtuhom il-flus b'ringrazzjament. B'ringrazzja over and above il-pensjoni. Li barra l-pensjoni l dawn l-anzjani nagħtuhom ċekk ieħor 300 euro fis-sena biex ngħinuhom. Fuq kollox il-Prim Ministru temm jgħid li Gvern Laburista huwa wieħed li mhux se jibża jkompli bir-riformi meta dawn iwasslu biex ikollna soċjetà li ttella l fuq lil dawk li verament għandhom bżonn u li tiftaħ il-bibien lil dawk li jridu jimxu il quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.